Il-Gvern qed ikompli jżomm kelmtu mal-poplu hekk kif mal-medda ta' 5 snin kull sena ħajkun qed jibgħat ħlas lura tal-income tax. F'kollegament telefoniku fuq One Radio, Dr. Muscat qal li din il-miżura tmur kontra t-tax cut li implementa l-Partit Nazzjonalista li l-aktar li gawdew minnha kienu dawk li jaqilgħu l-aktar. Huwa qal kif din is-sena biss gawdew minn din il-miżura 200,000 persuna li qasmu bejniethom il fuq minn 11 miljun euro. Aħna bil-maqlub għamilna rifużjoni ta' taxxa illi l-ewwel net kull min jaqal iktar minn 60,000 euro għedna minn qabel illi mhux ħanatuh flus lura x'ma naħsbux illi din hija miżura immirata b'dak il-mod u l-iktar illi qed igawdu minnha huma l-aktar nies illi qegħdin fil-bżonn illi qegħdin jaħdmu, qegħdin jinsistu bdew id-dinja tax-xogħol ukoll u illi xtaqna li nippremjawhom l-aktar u għalhekk kien gburi ħafna din hija miżura ta' ġustizzja soċjali ngħid jien. Dr. Muscat spjega kif dan sar flimkien ma' miżura li permezz tagħha l-pensjonanti ma jħallsux taxxa fuq l-ewwel 13,200 euro. Miżura li swit lill-Gvern 8 miljun euro. Dan flimkien ma' żieda fil-paga lill-għalliema u ħaddiema fis-servizz pubbliku. Dwar l-inċident fil-Matab, il-Prim Ministru qal li jinsab sorpriż bl-attitudni tal-Oppożizzjoni li trid tippolitiċizza kollox. Stessi ma nistax ma ninnotax kważi ngħid ninsab sorpriż bl-attitudni ta' l-Oppożizzjoni li reġgħet inħakkmet minn klikka li trid tipprova tippolitiċizza kollox u fl-iktar mumenti delikati. Dan meta l-Oppożizzjoni, meta niġu għassiwinno biex pereżempju meta tlabni għall-Oppożizzjoni tidħol magħna sabiex tieħu sem fid-deċiżjonijiet dwar l-iskart, dwar il-kwestjoni tal-waste to energy, dwar kif ħankunu qegħdin nittrattaw il-futur tal-iskart u tal-enerġija f'pajjiżna kienu għaslu li ma jipparteċipawx. Tkellem ukoll dwar inizjattivi importanti oħra marbuta mas-settur tal-immaniġjar tal-iskart fejn f'kull dar se jkun qed jitqassam kontenitur biex jibda jiġi separat l-iskart mill-ikel. Fl-istess waqt semma li se tibda l-iskema li permezz tagħha fl-ixken tal-plastik ikunu rritornati f'magni li tagħti l-flus lura.